L-ewwel kumment huwa li jiena ma kontx nistieden ġifieri żgur illi l-aġenda tagħha la ġiet mogħtija lili, la ġiet marfa lili, jien informat li ħafna minn nies illi kellhom id-dritt li jkunu f'dik il-laqgħa ġew marfin mill-medja. U allura nafx hija laqgħa ta' amministrattiv illi ma nafx kif issejjaħ, ma nafx min issejjaħ, ma nafx kien xi formali, ma nafx